Eċċellenti hekk kien deskritt l-ilma tal-għawm f'pajjiżna f'rapport Ewropew, rapport li jgħid li hemm ilma ta' kwalità eċċellenti fil-biċċa l-kbira tas-siti għall-għawm tal-Ewropa. Filwaqt li s-siti għall-għawm kollha f'Ċipru u Lussemburgu kienu meqjusa bħala eċċellenti, dak f'Malta kien meqjus bħala 99% eċċellenti. Fl-estrem ieħor l-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea bl-ogħla proporzjon ta' siti bi status ħżiena kienu l-Estonja, il-Belġju, Franza, Spanja u l-Irlanda. Ir-rapport annwali dwar il-kwalità tal-ilma għall-għawm mill-Aġenzija Ewropea għall-Ambjent jivvaluta l-kwalità tal-ilma fi 22,000 sit għall-għawm madwar l-Unjoni Ewropea u pajjiżi oħra fil-viċin. Janez il-Kummissarju Ewropew għall-Ambjent qal li huwa tajjeb li l-kwalità tal-ilmijiet Ewropej għall-għawm tkompli tkun ta' standard għoli, iżda żied li b'riżorsa daqshekk prezzjuża bħall-ilma ma nistgħux noqogħdu idejna fuq żaqna. Il-Kummissarju qal li rridu nkomplu niżguraw li kemm l-ilma għall-għawm u l-ilma ghax-xorb kif ukoll l-ekosistemi akwatiċi tagħna jkunu kompletament protetti.